Pulizija ta' 48 sena mis-sezzjoni ta' traffiku ġarrab ġrieħi serji wara li dik li kellha tkun spezzjoni ta' rutina għal ftit ma spiċċax f'disgrazzja hekk kif ix-xufier ġuvni ta' 17-il sena saq fuq u kaxkru għal 400 metru. Il-kunt istabbli missier ta' 3 tfal tħalla mitfuħ taħt bankina fid-daħla taż-żona industrijali ta' Ħalluqa. L-inċident beda bis-sweet roundabout ta' Ħalluqa fejn għal-ħabta ta' 8:15 filgħodu waqt li kien għaddej bil-qadi ta' dmirietu, il-pulizija għamel sinjal lil Liam De Bono biex iwaqqaf il-vettura tal-għamla Mercedes. Madankollu ix-xufier ma bdix l-istruzzjonijiet u allegatament saqal fuq il-pulizija bil-konsegwenza li qabdu taħt ir-roti tal-karozza. Fuq il-post immedjatament issejħu diversi membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' tim mediku mill-Isptar Mater Dei immexxi mit-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri fejn taw l-ewwel għajnuna lill-vittma. Il-pulizija jidher li ġarrab diversi ġrieħi f'diversi partijiet ta' ġismu fosthom fidu u għattieħed l-Isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza li kienet skortata minn mutur tal-pulizija u vettura oħra tal-Protezzjoni Ċivili u oħra mill-Isptar Mater Dei. Fuq ix-xena tal-inċident, il-pulizija u l-esperti forensiċi dderu jistħarġu il-marki li ħalla l-elmu tal-pulizija fuq it-tarmak minn fejn beda l-inċident sa fejn spiċċa. Filmat esklusiv li kiseb One News juri lil De Bono idur dawra mejt bil-Mercedes b'veloċità kbira sabiex ħareġ lill-pulizija minn taħt il-karozza tiegħu u ħallih mitluq mal-art. Fil-momenti ta' wara l-inċident inġabru wkoll numru kbir ta' kollegi tal-vittma Simon Xkambri li bdew it-tfittxijiet tal-karozza tal-ġuvni u għalqu t-toroq fl-inħawi tal-inċident. Il-ġuvni Liam De Bono ta' 17-il sena u li joqgħod ħal tarxin ġie arrestat minn diversi membri tar-Rapid u Special Intervention Unit li ħarġu mill-bażi tagħhom f'Takandja fejn interċettaw lil ġuvni u arrestawh immedjatament fit-triq ħal-Farruġġ. Sorsi qrib l-investigazzjoni kkonfermaw ma' One News li l-karozza involuta fl-inċident kienet irreġistrata fuq oħt il-ġuvni u kellha pjanċi folozz. B'reazzjoni għal dan l-inċident kienu bosta li esprimew solidarjetà u fejqan ta' malajr lil Xkambri, inkluż il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tal-Intern Michael Farrugia. Kawża tal-inċident triq ħal-Qormi li fiha seħħ l-inċident u triq ħal-Farruġġ fejn twaqqaf il-ġuvni għamlu kważi 4 sigħat magħluqa traffiku sakemm saru l-investigazzjoni tal-pulizija kif ukoll l-inkjesta maġisterjali. Il-ġuvni mistenni jitressa l-qorti mixli b'diversi akkużi fosthom li darab gravi lil kunt istabli Xkambri u li saq bla liċenzja u polza tal-assigurazzjoni.